Is-sibt wara nofsinhar ġie organizzat l-avveniment annwali JA Malta Marketplace quddiem il-Parlament fil-Belt Valletta. Dan bilan li l-istudenti li jiffurmaw parti mill-Fondazzjoni Maltija JA ikollhom l-opportunità li jbiegħu l-prodotti tagħhom lill-pubbliku u jipprattikaw ħiliet intraprenditorjali. L-għaqda mhux governattiva JA tilqa' fih ħdana żgħażagħ ta' età li tvarja bejn il-15 u 17-il sena li jkunu għadhom fl-ewwel tarġa tagħhom qabel ma jitlu fid-dinja tax-xogħol u tgħinhom isaħħu l-ħiliet tagħhom fix-xogħol sabiex ikunu preparati għall-futur. Lan ta' din il-fondazzjoni huwa msejjes fuq 3 pilastri li joffru opportunitajiet ġodda lill-istudenti li jiġu malma edukazzjoni u esperjenza sħiħa fil-qasam tan-negozju u jipprattikaw l-intraprenditorija. Fost l-istudenti li jiffurmaw parti minn din l-għaqda hemm l-istudenti tal-Junior College Giovanni Curmi Higher Secondary u l-istudenti mill-Istitut tal-Istudji tat-Turiżmu.